Il-lejla tajba bibtijaj, nispera kelkom ġurnata tajba, jina Julian Grishti. Illum ħatkellem fuq il-partita tal-bieraħ bejn il-Liverpool kontra Southampton fil-5th round tal-FA Cup fejn il-Liverpool elbu Southampton bl-iskor ta' 3-0 ġewwa Anfield bil-goals ta' Zaza Lewis Kumas kif ukoll doppietta minn Jadon Dance li dawn il-goals kienu biżżejjed biex il-Liverpool jgħaddu għal kwarti finali tal-FA Cup fejn ftit qabel ma bdiet il-partita il-Liverpool sar jafu li jekk kienu ħajgħaddu li jekk għamlu ħajlabu kontra l-Manchester United fuq Old Trafford fil-weekend ta' St. Patrick's inserta. U hekk dak il-weekend il-Liverpool inizjalment kienu ħajlabu kontra l-Everton ġewwa Goodison Park fi 17 ta' Marzu, però minħabba dak il-weekend hemm l-FA Cup ħajkollha tintlab ġurnata oħra ovvjament għax ma sax tilab żewġ logħbiet f'daqqa. Però hija ħaġa sabiħa li Liverpool javvanzaw tul l-aħħar fażijiet ta' dawn it-tazzi. Dejjem ħaġa sabiħa li tmur tajjeb f'tazza kif rajna l-weekend li għadda fejn il-Liverpool ollew l-ewwel tazza tal-istaġun rabbu l-Carabao Cup. Bl-iskor ta' Webb Shea bil-gol ta' Van Dijk. U ja challenge li ħalabu kontra l-United Old Trafford. Nafu li ta' ċertu logħbiet li tilfu pal kontra l-Brighton, kontra l-Fulham milux, dan huwa tim li għandna bżonn nilagħbu l-logħba tagħna perfetta. Imma ħalli ma nħallix ħin nitkellem fuq sit round għax nitkellem fuq il-logħba li ntlabet il-bieraħ. Klopp rid jagħti iktar ċans liż-żgħażagħ li taw qalbhom fil-final u għenu l-Liverpool jirpu tazza fosthom James McConnell, Jarrell Quansah, Bobby Clark. Rajna debut ta' Lewis Kumas illi skurja l-ewwel gowl tiegħu fil-karriera professjonali tiegħu. Dawn iż-żgħażagħ tul il-karriera tagħhom fl-akkademja kienu players importanti. Għandna wkoll Jadon Dance illi fl-aħħar nofsija tal-logħba daħal u skurja żewġ goals. L-ewwel gowl tal-partita kien ta' Lewis Kumas illi Bobby Clark żagħżugħ ieħor mill-Akkademja għamel pass tajjeb bissab il-Kumas illi għala volja x-xott tiegħu kellu daqsxejn ta' deflection mid-difensur ta' Southampton xorta ma nistgħux inneħħu l-mertu tal-finish illi kienet finish tajba u xorta tista' tgħid kien se jidħol so deflection ħawda daqsxejn il-goaler. Is-Southampton għalla volja tilfu tilab xejn. Irdu nqisu wkoll dawn ma labux il-full team għax ovvjament irdu jiffokaw biex jerġgħu jitilgħu fil-Premier League wara li s-sena li għaddiet ġew l-aħħar post. U għalla volja kellhom perjodu fejn kienu qed jgħaddu minn perjodu tajjeb ħafna qed jirbu ħafna logħbiet kellhom xi unbeaten run ta' xi 20 logħba jekk mhux sejjer żbaljat. Jaf iktar insomma. Dal-aħħar fiċ-Championship tilfu 3 mill-aħħar 4 logħbiet tagħhom. U il-priorità tagħhom hija li jerġgħu jitilgħu fil-Premier League. Minkejja li tilfu 3 b'xejn kellhom opportunitajiet tajbin, imma Kelleher ura iktar konfidenza u ġab żewġ saves tajbin jew iktar. U hija ċara li Kelleher mhux goaler ħażin. Huwa goaler tajjeb u tinsiex backup goaler inti
ma tistenix li kollok goaler tajb daqsa Alisson jew il-level ta' Oblak jew daw il-goalkeepers fost l-aħjar fid-dinja. U ovvjament Kelleher beda l-istaġun mhux mill-aħjar kienet jagħmel ċertu żbalji jew hekk, imma tistenja wara kollox minn keeper illi rari jilgħab. Għax ovvjament ikollok goaler bħal Alisson tilgħabha kemm tista'. Ħalli li Kelleher ittieħ pereżempju l-Ewropa League u l-Carabao Cup, imma dal-aħħar jgħat tilgħab iktar konfidenza, ovvjament għax inti iktar ma tilgħab iktar ma jkollok konfidenza. U pjaċir naraħ bil-konfidenza. U kontenta li ġab clean sheet. Minna li jekk usser żbaljat dan ir-raba clean sheet li żamm dan l-istaġun. U kollha f'kompetizzjonijiet differenti ġew. Żamm clean sheet fil-Premier League kontra Sheffield fi 4-2. Żamm clean sheet fl-Europa League meta rbaħna 4-0 mal-Lask. Clean sheet fil-Carabao Cup Final u clean sheet il-bira fil-għaxija. Jew pjaċir nara ħilab tajjeb għax ovvjament bin-nuqqas ta' Alisson għandna bżonnu jagħmel wirjiet tajbin u kif qed jilgħab dal-aħħar jisu għawat il-forma fl-aħjar mument possibbli għax skont rapporti Alisson għandu sa wara nazzjonal biex jirritorna. Naħseb fil-partita kontra Brighton fejn tintlab fil-31 ta' Marzu. U sakemm jirritorna Alisson għandna bżonn il-Kelleher bl-aqwa forma possibbli. Għandna partita mhux faċli kontra Nottingham Forest, għandna l-Europa League ma' Slavia Praha jew Sparta dejjem ħawadhom. Għandna l-partita kontra l-Man City illi ħajibdaw sakemm ma jinqalax xi ħaġa jew weġġa jew hekk. Ġifieri qed jaqbad forma fl-aħjar żmien possibbli. ċertu sapporti sa Liverpool kienu sorpriżi raw il-Van Dijk jibdaw dan għaliex fil-finali tal-Carabao Cup lab il-ħin kollu. Imma tittifhem għala Klopp idex da jibdieħ u taħ l-ewwel ħav. Għax inti f'skwadra illi m'għandix daqshekk esperjenza għandek bżonn dak il-mexxej illi kun jista' jaqgħad it-tim. Van Dijk huwa l-kapten tal-Liverpool u fl-opinjoni tiegħi m'għamel xejn ħażin illi bdieħ għax vera li bħalissa għandna kriżi ta' injuries jew hekk, ma fil-verità ma tantx hemm min tilab. Ara kieku eżempju kellna players bħal Endo, Szoboszlai, Nunes illi setgħu jibdew. Tista' tirriskja ma tibdiex imma għandek dawn żgħażagħ kollha jkollhom bżonn il-kapten ta' tim jilgħab. U kellna bżonnu għax kif qed mument ilu dawn żgħażagħ għandhom bżonn xi ħadd illi jmexxihom. Waħda mis-sorpriżi tal-logħba tal-bieraħ kienet illi Gomez jidher illi lagħab fin-nofs bħala central defensive midfielder illi kien daqsxejn ta' xokk mas-supporters għax u mhux komdu jilgħab fin-nofs. Alla volja meta kien jilgħab fullback qed jilgħab il-sistema tal-inverted fullback fejn jidħol min-nofs. Mhux plejer illi jilgħab parti mill-midfield in logħba sħiħa. Matur alla volja li ma kellux l-aħjar partita għax ovvjament pożizzjoni li mhux komdu jilgħab fiha ta' spiss, ħadd istenni li ħajbati daqsxejn. Imma versatili jista' jilgħab kull imkien fuq ora center back, left back, right back. U defensive midfielder alla volja ma kellux l-aqwa partita, id-diena tista' tgħid. Vera ħajkun hemm min ħajjed li ma' Southampton labtu mhux xi kbir, imma hemm ismani. Da raġunament li għax labna kontra tim mhux mill-aħjar, irid jinqata'. M'għandek tieħu l-ħadd for granted, għax ma tkunx l-ewwel darba li tkun ġara xi upset jew hekk eżempju meta Leicester ħadu l-League. Jew is-sena l-oħra
fil-playoffs ta' Championship jew League One kien hemm logħba fejn fl-ewwel leg ma saf ikun Sheffield Wednesday kienu 4 minn taħt dawru għaddew għall-finali, ġifieri di jaf mhijiex minnhom ma sorpriża ħejġu fil-futbol dejjem. Alla volja kif jafuni n-nies hawnhekk dejjem kważi kull video li nagħmel nitkellem ix-xewqa tiegħi li nhar Gomez jiskurja. Ħaġa waħda dejqitni jiena l-bieraħ illi kull darba li kellu l-ballun seta' kien kważi qudiem il-lasta ħalli li qatt ma jkun f'dik il-pożizzjoni. Jew ftit barra l-kaxxa, jew nofs il-ground tisma' l-atmosfera tajjatlu biex jixxutja. Dik vera ma tinżillix jiena. Għax, orajt, nifhem li kulħadd disprat biex jiskurja, imma tisma' 50,000 supporter jgħidlek biex tixxutja. Dak il-ħin, assista nimmaġna x'tensjoni jħoss dal-plejer. U naħseb it-telfu dik il-ħaġa plejer li qatt ma skurja gol fil-karriera professjonali tiegħu. Jisma' dan nies kollha jgħidulu biex jixxutja. Ma insomma, ma tkellemx fuq il-ħaġa negattiva tal-bieraħ. Dejjem sabiħa terbaħ, ovvjament, però nara iż-żgħażagħ illi jilgħbu fl-akademja jiskurjaw. Ma nafx għala tidher iktar speċjali għax dawn huma żgħażagħ illi kuljum jaħdmu bis-saħħa biex il-ħolmi tagħhom isir realtà. U l-bieraħ rajna apparti l-gol Salou Skumas li skurja fid-debut tiegħu fl-ewwel partita tiegħu mal-Liverpool mal-kbar u apparti li rajna l-Jadon Denzel li daħal u skurja 2 goals li by the way l-ewwel goal kienet finish ta' klassi, moviment tajjeb ħafna kif ukoll kif iċċipjaħ il-goaler. Daw kienu l-ewwel 2 goals mal-first team u jalla jkunu first of many. Għax tul dal-aħħar snin morna minn akademja fejn konna plejers bħal Woodburn, Brett Smith, Jordan Ibe illi għandhom ħafna potenzjal biex il-karriera tmur downhill. Morna minn dak iż-żmien fejn issa kull żgħir joħroġ Trent, Jones, Bradley, għandna hopefully l-Kumas, Dens u kif ukoll Trejnjoni li l-bieraħ għamel id-debut fl-aħħar kien involut fil-matchday squads għala volja ma daħalx. Il-bieraħ kien l-iżgħar plejer li qatlab fl-FA Cup mal-Liverpool u kombinazzjoni biex ngħidilkom il-fatt tal-ġurnata Njon li twilet 4 ijiem qabel ma Torres iffirma mal-Liverpool minn mara Atletico Madrid fl-2007. Overall kienet wirja tajba l-Liverpool, Southampton nagħti il-mertu tagħhom ma kienux ħażina la volja l-iskor kien 3-0. Nawguralhom għall-komplement tal-istaġun u hopefully narawhom jitilgħu fil-Premier League is-sena d-dieħla għax huma tim li dal-aħħar 10 snin labu kull sena, ta' dis-sena, ġifieri u dispjaċini għalihom illi waqgħu. Ningrazzjakom tal-li ħadtu l-paċenzja u l-ħin taraw u tismaw l-analiżi tiegħi tal-partita tal-bieraħ. Napprezza s-sapport ta' kuwet u waħda minnkom illi inkoraġġuni biex inkompli nagħmel li nagħmel. Ħanaddu għal-riklami u mbagħad għandna l-ħabib tagħna Karim illi ħajtkellem fuq il-partita ta' Chelsea kontra Leeds fejn jinsab daqsxejn kontent dak ir-riżultat. Ningrazzjakom u lejl tajjeb bib.
Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u tad-dimensjonijiet 1/10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' 185 euro. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa players li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ivvota l-individwu li tixtiequ jirbaħ l-unur tal-People's Choice Award fl-64 edizzjoni tal-Għażliet Sportivi Nazzjonali. Il-votazzjoni permezz ta' SMS tagħlaq fl-offsinar fit-2 ta' Marzu. Il-finalisti f'din il-kategorija huma Mario Bonello, Atletika, Clayton Castaldi, Pool, Gianluca Ketkuti, Trap Shooting, Brand Spiteri, Kickboxing, Mattias Spiteri, Ibburdjar, Sophie St. John, Ġennastika, Colette Sultana, Squash, Tenisha Thornton, Weightlifting, Rona Sherry, Malta Rugby Football Union. Ir-riżultat se jkun determinat bl-għażla ta' 100% tal-voti bl-SMS. Kull SMS jiswa 150 ċentesmu ta' euro. L-Għażliet Sportivi Nazzjonali, is-Sibt 2 ta' Marzu fit-8 ta' filgħaxija, live fuq TVM Sport Plus. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Katalan, ir-ristorant għalik. Chelsea 3 li snej. Il-lejli tajb il-kulħadd. Għasna għan nibda. Għax vera rbaħna, pero second half, tini half disastrous ħafna. Naħseb tista' tgħid ma kien ħaqni, ma kienx ħaqna, sraqni għallu, tista' tgħid. Xirajda lajlab mill-ewwel ma ħax pjaċir, għaxet dal ġej serra, issa vera il-ħadd labna 120 minuta kontra Liverpool, pero dik kienet l-aħħar tipo tazza naħseb li tista' taqalaw mill-ħar il-Pochettino jiena lija. Għax m'għandix ċans tiblu Champions League jien kif qed nara possibbli li jwaqgħu daqshekk punti u aħna nkunu konsistenti, ġifieri di isa l-aħħar tama għal-coach. Xerajt l-għanet mill-ewwel kifet ħatqata. Sanchez ġollasta ma naħsibx li kien l-opponent ideali biex tilabu, speċjalment Leeds għax huma bħalma kulħadd jaf jippressaw ħafna, għandhom balla players enerġetiki. Ġifieri għalija jien ma qbilx xejn, aħjar labu s-sibt kontra Brentford jiena lija.
Right back Lav Gusto, Gilchrist left back, Chalobah, Disasi, Enzo Caicedo, Mudryk number 10, Sterling, Madueke u Jackson. Nixtaq tibda l-Palmer u anka Gallagher, pero għatħalli ma naġlux naraw kif għad iżvolġi l-logħba. Kif qed bejna ġejgi ħafna, l-ewwel goal pasta żda kbira għalija it-tlet persuni involuti, Sanchez il-keeper, inti sallabt il-Disasi, u mbagħad Disasi sallab il-Caicedo u finix tajba mill-plejer tal-Leeds. U mbagħad, to be fair, rajt reazzjoni, skurjajna ma naħseb xi laqqas naħseb 5 minutes wara, għax kważi mill-ewwel skurja Jackson taħt pasta Caicedo, u mbagħad minn hemmhekk jisna bejna nagħmlu tajjeb mhux ħażin. Bejna nkrew chances jisna ħadna naqa' fidej il-logħba, però il-Leeds dejjem kienu hemm. U mbagħad għamilna gol tajjeb, azzjoni tajba, vantaġġ futbol u finix tajba Mudryk. U tintem l-ewwel ħaf, u mbagħad fit-tieni ħaf tim wieħed biss ħareġ il-Leeds għas idea ta' futbol. U mbagħad fl-aħħar jaqdana mill-ħara Conor Gallagher. Ma tantx hemm xi tgħid fuq il-logħba bażikament li qed ġa kelli ngħidu għax ma tantx kienet xi logħba. Il-Leeds kellhom ċansis tagħhom, ġifieri nagħmel l-ewwel qed li ħadd tkun logħba diffiċli ħafna għax inti mhux billi Championship daw mhumiex livell ta' Championship daw huma tim li ħaqqu jkun Premier League u ħajkun Premier League. Ġifieri mill-ewwel kif ġejna magħhom għal minħaseb kienet ħafifa qed jgħix din oħra. Mat bħala sabti daħlu Chilwell fl-Augusto fi 61 minute, Gallagher flok Madueke, Cole Palmer flok Sterling u Levi Colwill flok Alfie Gilchrist, mbagħad daħal debutant fid-90 minuta għasna f'ngħid ismu Jimmy Tarwen, insomma tgħidu kif tgħidu, tifhem mill-akkademja. Ifhimni. Chilwell mhux ħażin daħal, Gallagher taqtalu l-gowl diżastru, daħal ħażin ħafna ma mbagħad għalana bil-gowl. Palmer ma tantx jisu kien involut fil-logħba x'in daħal. Colwill l-istess ftit u dak it-tifel ovvjament mhux ħanejt kif kien għax sabqas biss ballun. Fl-ħamil l-aħħar rebħa tot vera, però ġifieri li kieku Leeds kienu naħseb iktar clinical naħseb kienu joħdu winnajn. Għax m'għandhom dik l-esperjenza forsi li ħajġibu m'għandix dubju kif jitilgħu Premier League. Issa nhar is-Sibt away mal-Brentford, kulħadd jaf li il-Brentford qisu l-bugidim tagħna dejjem jirfinna, dejjem jirkunna dejjem. Issa FA Cup ġejna mal-Leicester, tim il-Championship ieħor, però tim li qed l-ewwel flimkien mal-Leeds din it-tieni, jiġifieri jisna ħanrabu ma' tim fil-Premier League ukoll għax ma ħaqqux ikun Championship li ħajkun Premier League ukoll sena d-dieħla żgur. U mbagħad jekk dejjem ngħaddu mal-Leicester nkunu semi-finals u nerġgħu mmorru Wembley, imma nimxu logħba għax dat tim anke bla naħseb qed taġġel ħaseb wara tippjana l-qoddim. Jien minna ħdija dak kollu. Nirringrazzja l-sponsors tagħna el-Catalan Game Breaker, Spaces u The Barber Room. U nfakkarkom ukoll li da jkun fuq il-YouTube channel da programm bħal dejjem isibuh fuq il-YouTube channel tagħna. U minn hawn ieħor ħajbdew bottaw risposta dalwaqt fuq il-Formula 1 l-editur Antonello Abela, Wayne McAuliffe, Andrew Zarb u mistednin oħra. Jib minna ħatija dak kollu u lejli tajjeb, saħħit.